1770. Dan huwa n-numru tal-free phone il-ġdid li tnieda mill-Fondazzjoni Richmond li permezz tiegħu se toffri l-għajnuna lil persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Waqt it-tnedija tal-kampanja ħalluna ngħinukom issibu l-mod kif timxu l-qudiem, il-kap eżekuttiv Stefania de Mexant ħeġġet liż-żgħażagħ li għandhom bżonn l-għajnuna biex jużaw dan is-servizz. Dan il-numru 1770 jgħatem biex jagħmilha aktar faċli n-nies jiftakruh iċemplulna biex flimkien magħhom nesploraw x'jistgħu jagħmlu fuq xi sintomi jew xi diffikultajiet fil-qasam ta' saħħa mentali li jista' jkollhom. Qalet li 17% tal-adolescenti fl-età ta' bejn l-10 snin u 17-il sena iweġġew lilhom infushom, filwaqt li 50% ta' dawk kollha li żviluppaw diżordni fl-ikel kellhom sintomi qabel it-18-il sena. De Mexant qalet li l-Fondazzjoni toffri 11-il servizz u taħdem mal-fuq minn 2000 persuna, b'130 minnhom jagħmlu użu minn servizzi residenzjali. Ħabbret li l-Fondazzjoni għaddejja b'ħidma fuq proġett kbir li se jara d-dar residenzjali ġdida għal tfal b'imġieba diffiċli. Bħalissa għandna diversi proġetti, però l-ikbar wieħed huwa dar residenzjali ġdida għat-tfal. Huwa proġett li lna naħsbu fuq għal dan l-aħħar sena, ħajinvolvi investiment sostanzjali u qegħdin inħarsu l-qudiem lejh biex aħna nkunu nistgħu nagħtu dejjem servizz aktar komdu u aktar ta' kwalità lil tfal illi għandhom juru imġieba diffiċli. Il-President Marie Louise Colero Preca faħret il-ħidma tal-Fondazzjoni li tinsab għaddejja b'ħidma biex tneħħi l-istigma minn fuq il-mart mentali u tgħin il-persuni ifittxu l-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.